and they gathered round to say, Master, how can you turn your back? She can never deny this fact. She was caught in the very act. I shall never forget as long as I live that horrifying day. He said, woman, go and sin no more. Woman, go and sin no more. I shall never forget as long as I live his forgiveness on that day. I shall never forget as long as I live that crucifixion day. My precious Lord hung on that tree, for my sin he had to pay. His love for me shone through his pain. There he hung in the pouring rain. Heaven's glory would I gain. I shall never forget as long as I live that crucifixion day. He said, Father, forgive them. Father, forgive them. I shall never forget as long as I live his suffering on that day. I shall never forget as long as I live that resurrection day. Upon that hill and to the tomb, in the dark I made my way. Where have they taken him? I must know. My heart is breaking, I'm full of woe. Tell me the way and I will go. I shall never forget as long as I live that resurrection day. He said, woman, why weepest thou? Woman, why weepest thou? My Lord is gone, and I know not where. All that's left is his garment there. His grave is empty, his tomb is bare. He said, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qaddis nitolbuk biex tibgħat l-Ispiritu tiegħek il-lejla fuq kull wieħed u kull waħda minna. Ħalli tgħinna nidħlu fil-fond tal-qalb tagħna, ħalli nsibu x-xewqat profondi li hemm fina.
Għatina Missier Qaddis permezz tal-Ispirtu tiegħek il-kapaċità li nistennew. Li nistennew anki ħdejn il-qabar vojt. Kabbar fina x-xewqa li niltaqgħu ma' ibnek Ġesu ħaj. Għatina li nagħmlu l-lejla aħna wkoll l-esperjenza li għamlet Marija ta' Magdala. Iltaqet miegħu ħaj. Biex imbagħad maret waslu maret ix-xandru. Ħalli inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad bil-qiegħda. Wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara għalfejn qiegħda tibki. Wieġbet, għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf. Iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha, mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, għidli fejn qedtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha, Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi, Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha, la tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier. Imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar rajt lil mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Lejla tajba bil-għajnuna Talla qegħdin fit-tieni ġurnata ta' din l-ottava ta' lejt u llum il-mulej permezz tal-kelma tiegħu ilaqqana ma' din l-esperjenza sabiħa ta' Marjam ta' Magdala. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan għandna biex ngħidu hekk 3 derijiet ta' Ġesu. Ġesu jidher 3 darbiet. Darba minnhom jidher darbtejn. L-ewwel jidher lil Marija ta' Magdala, il-Vanġelu li għadna kif rajna, imbagħad jidher darbtejn lid-dixxiepli l-koll flimkien fiċ-ċenaklu, darba meta jagħtihom l-Ispirtu tiegħu, imbagħad id-darba ta' wara meta jidher u jkun hemm Tumas magħhom jekk Alla jrid nirriflettu fuqha fil-lezzju divina tal-ħadd li ġej. Imbagħad jidher għall-aħħar darba t-tielet darba fuq l-għadira tal-Galilija meta Pietru flimkien ma' 6 oħra ikunu 7 dixxiepli imorru jistagħdu. U San Ġwan joqgħod attent biex jagħtina 3 tipi ta' derijiet. L-ewwel dera dik tal-lum li se nirriflettu fuqha hija l-laqgħa personali, hija l-laqgħa tal-persuna tagħna mal-persuna ta' Ġesu. Biex ngħidu hekk hija laqgħa individwali. Kull wieħed u kull waħda minna hu msejjaħ biex bħal Marija ta' Magdala jagħmel din l-esperjenza niltaqgħu b'mod personali mal-persuna ta' Ġesu ħaj. Għalxejn Ġesu ikun irxoxta mill-imwiet jekk int ma tiltaqax miegħu ħaj. U fuq din l-esperjenza se nirriflettu llum. Imbagħad iż-żewġ esperjenzi l-oħra tad-deritt ta' Ġesu, l-ewwel waħda hija li se nirriflettu fuq għal-ħadd li ġej, hija Ġesu li jkun preżenti fil-komunità, b'mod speċjali fil-komunità li tinġabar il-ħadd ta' wara. It-8 jum, kull nhar ta' ħadd. Il-ħadd ta' wara l-qawmien, jiġifieri kull nhar ta' ħadd li ninġabru hawnhekk. Hekk bħalissa m'għandx ninġabru hawn ma nittama li kull familja, li kull wieħed u kull waħda minnkom qed jipprova jinġabar jagħmel l-Ewkaristija, iġib l-Ewkaristija tal-Knisja fid-dar tiegħu. Kull wieħed u kull waħda minna jagħmel l-esperjenza tal-laqgħa tagħna mal-mulej flimkien bħala komunità nisranija fid-dar. Imbagħad it-tielet tejp ta' derijiet li jitkellem minnhom San Ġwan jaddera fil-ħajja ta' kuljum tad-dixxiepli.
Palli kieku irid jgħidilna wara li iltqajt miegħu personalment, individwalment, kif tiltaqa' miegħu l-Madalena llum. Wara li tiltaqa' miegħu kull nhar ta' Ħadd fil-komunità, fl-Ewkaristija tal-Ħadd mod speċjali, fis-smih tal-kelma u fil-karità ta' nhar ta' Ħadd mod speċjali. Imbagħad rridu niltaqgħu miegħu wkoll fil-ħajja tagħna ta' kuljum fuq ix-xogħol. Pietru flimkien mas-sitta l-oħra, is-seba' dixxipli jiltaqgħu mal-mulej u ma jistadu fuq ix-xogħol il-Galilija mill-ġdid. Interessanti anki l-iskema li jippreżentalna San Ġwan tad-derijiet. Ħanidu xi ħaġa qasira fuq Marija ta' Magdala, min kienet din il-mara. Noqogħdu ftit attenti għax ħafna drabi nħaltuha ma' personaġġi oħra li għandhom l-isem ta' Marija fil-Vanġelu. Marija ta' Magdala ħafna drabi nassoċjawha mal-mara midimba, imma ma nafux jekk kienitx verament il-mara midimba li jsemmi San Luqa f'kapitlu 7, meta jiddeskrivi lil dik il-mara li daħlet għand Xmun il-Fariżew u kienet mara ta' triq, mara prostituta jgħidilna l-Vanġelu u dilket lill-ġisem dilket lil-saqajn ta' Ġesu. Ma nafux jekk kienx din il-mara. Forsi nassoċjawha magħha hekk ma' din il-mara għax fil-kapitlu ta' wara mbagħad f'kapitlu 8 San Luqa jiddeskrivilna jurina jgħidilna li Marija ta' Magdala flimkien ma' xi nisa oħra kienu jimxu wara Ġesu, kienu dixxipli ta' Ġesu. Imma mhux bil-fors Marija ta' Magdala kienet din il-mara il-prostituta. Però San Luqa fil-kapitlu 8 tal-Vanġelu tiegħu meta jitkellem minn Marija ta' Magdala jgħidilna li Ġesu minna kien neħħa kien keċċa 7 spirti ħżiena, 7 xjatin. Ma jfissirx li qatt joddhom, ma jfissirx waqas nafu li ma kienu dawn l-ispirti ħżiena, ma nafux li ma kienu dawn il-ħtijiet jew dawn il-problemi, dawn id-disturbi ta' Marija ta' Magdala. Però żgur illi Marija ta' Magdala kellha diffikultajiet kbar fil-ħajja tagħha. Diffikultajiet spiritwali fir-relazzjoni tagħha ma' Alla, diffikultajiet morali fil-mod ta' kif kienet iġib ruħha u forsi wkoll diffikultajiet psikoloġiċi. Dawk is-7 spiriti juruna s-7 xjaten li Ġesu jkeċċi minn din il-mara, juruna li kienet mara dajfa, kienet mara normali, kienet mara bħalna. Kienet mara umana, bid-diffikultajiet, bil-problemi, bid-nubiet, bid-disturbi tagħha. U din il-mara tiltaqa' ma' Ġesu u Ġesu ifejjaqa lil din il-mara. Ġesu jerġa' jiġbora, ma jħallix biċċiet, imma jiġbora flimkien lil din il-mara, jagħtiha identità. Ekku allura bir-raġun li din il-mara tintrabat mal-persuna ta' Ġesu, bir-raġuni li Ġesu għal din il-mara jkun ifisser ħafna, għax ta' identità, ta' dinjità, ta' il-lena, il-paċi tal-eżistenza, tal-ħajja, il-gost tal-ħajja, il-gost li tgħix. Interessanti il-preżenza tal-persuna ta' Ġesu fil-ħajja ta' din il-mara tant li jgħidilna l-Vanġelu ta' San Luqa li baqgħet mixja warajh. Il-fatt li kienet minn Magdala, aħna nafu llum li Magdala jew Miħdala huwa post huwa raħal daqsxejn ta' raħal ħdejn l-għadira tal-Galilija. Llum kixfu ħafna skavi l-arkeoloġi propju dan ir-raħal reġgħu kixfuh mill-ġdid. Propju qrib il-baħar, mal-baħar preċiż tal-Galilija. U dan jgħidilna li Marija ta' Magdala aktarx li kienet taf lil Ġesu sa mill-bidunet tal-ministeru tiegħu. Kienet waħda mill-ewwel dixxiepli ta' Ġesu. Ma ninsewx li Ġesu kien differenti mir-rabbini l-oħra. Ma kellux biss irġiel li jimxu warajh, ma kellu wkoll in-nisa li jimxu warajh. Il-Vanġelu ta' San Luqa jitkellem moċċar kif semmejna fuq din il-verità, fuq din ir-realtà. U din il-mara, Marija ta' Magdala, tant kienet tħobbu lil Ġesu u tant Ġesu għamel ġid magħha, tant ġarbet l-esperjenza tal-fejqan fir-relazzjoni tagħha miegħu ma' Ġesu, illi baqgħet saħansitra mixja warajh anki sas-salib. Il-Vanġeli kollha jippreżentawlna lil din il-mara rib is-salib, rib it-tbatija. Ma San Ġwan jippreżentajlna propju taħt is-salib flimkien ma' ommu u mad-dixxieplu li Ġesu kien iħobb. Ekku issa San Ġwan anki bħall-Evanġelisti l-oħra jippreżenta lil din il-mara wkoll wara li Ġesu jiġi mitfun. Hawnhekk għandna lil Marija lil din il-mara illi qiegħda ħdejn il-qabar
qiegħda tistenna, qiegħda tixtieq li tara lil mulej anki mejjed ħdejn il-qabar vojt. Tistenna li tarah, tistenna li ssibu. Ekku dawn iż-żewġ karatteristiċi importanti fil-persuna ta' Marija, hekk naħseb li għandhom ikunu wkoll żewġ karatteristiċi importanti fil-persuna tagħna. Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Għaliex għax kif edna Marija kienet immissjat u timmissja ħafna lil Ġesu. Jekk Ġesu għamel mirakli magħha, għamel fejqan magħha, fejqan spiritwali, fejqan morali, fejqan psikoloġiku tal-persuna tagħha. Żgur li Marija kienet marbuta mal-persuna ta' Ġesu. U allura kienet barra tibki. Għaliex kienet tibki Marija? Għaliex kienet tibki? Marija kienet tibki għal iktar minn raġuni waħda, però kif nistgħu naħsbu, l-ewwel qabel kollox Marija kienet tibki għaliex tilfet lil dak li tant kienet tħobb u lil dak li kien iħobba. Meta ngħidu Marija kienet tħobbu lil Ġesu u Ġesu kien iħobb lil Marija, hekk iridu noqogħdu ftit attenti biex nevitaw il-ħafna leġendi u l-ħafna mitoloġiji u l-ħafna fantasiji hekk li nħolqu kemm fil-films kif ukoll fil-letteratura dwar xi tip ta' relazzjoni sesswali bejn Ġesu u Marija li assolutament m'għandna l-ebda ħjiel tagħha la fil-Vanġelu la fil-Vanġeli u lanqas fl-ewwel kitbiet tal-Knisja. Assolutament. Nridu noqogħdu attenti illi nagħtu valur lil dak li hu verament ta' Marija. Din il-mara kienet tħobb lil Ġesu bl-emozzjonijiet tagħha, bis-sentimenti kollha tagħha, bil-passjoni kollha tagħha. Imma passjoni safja, imħabba ta' veru lejn dak li hu sabiħ, lejn dak li hu veru, lejn dak li hu tajjeb, lejn il-persuna ta' Ġesu. Din kienet Marija. Sfortunatament fl-istorja u xek ma' żminijiet din il-figura iċċabset b'ħafna konnotazzjonijiet ta' tip sesswali. U allura qisu kważi meta insemmu lil Marija qisu tiġina l-idea ta' mara prostituta, illi minn dan kollu l-Vanġelu ma jgħidilna xejn kif għadna kif semmejna. U minħabba fekk allura x'jiġri? Jiġri li l-imħabba pura, vera, mimlija xewqat tajba u sbieħ ta' Marija ma nifhmux biżżejjed. Hekk dan li ħanippruvaw nagħmlu fil-ftit li għandna llejla. U allura Marija tibki. Meta inti titlef lil dak li jkun għamillek il-ġid, ħafna drabi jista' jiġri li inti terġa' taqa' u xek jerġgħu jitelgħu l-iskeletri tal-passat, jerġgħu jitelgħu il-problemi tal-passat. Din tiġri fil-ħajja tagħna ta' kuljum meta nkunu għaddejna forsi minn trauma jew minn diffikultà jew minn problema u minn għalina nkunu ssuperajnija fil-ħajja tagħna fl-istorja, saret parti mill-istorja, imma kultant u tant meta nkunu taħt stress, taħt diffikultà, dik it-trauma, dak l-iskeletru jerġa' jitlaq. Bħalli kieku jerġa' jibda jgħix, terġa' tibda tħoss ċertu affarijiet, ċertu diffikultajiet. U allura Marija tibki l-ewwel qabel kollox minħabba t-telfa li ġarbet għaliex għax jekk qed titlef lil Ġesu qed titlef ukoll is-simbolu is-sinjal tal-fejqan tagħha. Imma Marija qed tibki wkoll għax trid terġa' taraħ lil Ġesu għalmenu mejjed. Tridu lil Ġesu għalmenu mejjed u Marija tibqa' barra l-qabar jgħidilna l-Vanġelu. Tibqa' barra l-qabar, tistenna li taraħ b'xi mod mejjed. Marija da tistenna illi minn x'imkien ikolla xi aħbar jew xi ħiel fejn se ssib lill-persuna ta' Ġesu ħalli almenu jkollha ċans tara tmissa anki mejta din il-persuna, però tkun fil-preżenza tagħha. Għal Marija kienet importanti l-preżenza ta' Ġesu. U kif kienet qed tibki tbaxxiet lejn il-qabar jgħidilna l-Vanġelu u żewġ anġli lebsejn l-abjad bil-qiegħda wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qegħdu l-ġisem ta' Ġesu ikkellmuha u jgħidu la mara għalfejn qiegħda tibki. U jitwieġeb għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qegħduh. L-ewwel qabel kollox, dawn l-anġli, dawn iż-żewġ żgħażagħ anġli lebsin l-abjad mhumiex għajr is-sinjal tar-rebħa tal-qawmien, tar-rebħa fuq il-mewt. Li l-biss l-abjad huwa s-sinjal tal-glorja. U interessanti għax huma żewġ anġli u allura ix-xhieda tagħhom hi valida
Għax qegħdin tnejn mhux wieħed, u wieħed qiegħed in-naħa tar-ras u ieħor in-naħa tar-riġlejn. Fejn kienu qiegħdu, fejn kien mimdud il-ġisem ta' Ġesu. X'jiġifieri in-naħa tar-ras u n-naħa tar-riġlejn. Jiġifieri dawn iż-żewġ anġli huma xhieda tal-istorja kollha tal-persuna ta' Ġesu. Huma xhieda wkoll tal-mewt, id-difna, imma wkoll ta' xi ħaġa oħra li se jħabbrula lil Marija issa. Dwar Ġesu. Għalhekk minn rasu sa saqajh prattikament. Lil Ġesu jafuh u maxut tiegħu minn rasu sa saqajh. Mara għalfejn qiegħda tibki. U din il-mistoqsija għandha żewġ tifsiriet importanti. L-ewwel qabel kollox qegħdin jgħidula mara hawnhekk m'hawnx lok, m'hawnx post tal-biki. M'għandekx għalfejn tibki. M'għandekx għalfejn tibki, ma t-tifsira l-oħra li forsi għal Marija kienet iktar importanti, inti xi trid, x'inti tfittex, xi trid, li ma huma x-xewqat tiegħek profondi. U naħseb li din hija mistoqsija li tottalina l-koll, meta nibku aħna, għalfejn nibku, għalfejn nibku. Għal diversi raġunijiet, għalfejn nibki l-iktar. Ma ninsewx li l-bikja, anke jekk nagħmilha waħdi, il-bikja pratikament u il-ġisem tagħna illi huwa rivolt huwa miftuħ lejn il-persuna l-oħra. Aħna l-emozzjonijiet tagħna nisprumuhom bħalma nisprumuhom bil-biki biex xi ħadd ieħor jinduna bina, jinduna bihom. Issa biex nixtiequ li xi ħadd ieħor jinduna. X'irridu nikkomunikaw lil ħadd ieħor bil-bikja tagħna. Naħseb li dawn il-mistoqsijiet huma importanti li nagħmluhom. Tgħidu li imma aħna nibku għal diversi raġunijiet, veru għal diversi raġunijiet. Imma aktarx li jkun hemm raġuni iktar profonda li minħabba fija sikwit nibku, tista' tkun is-solitudni, tista' tkun li ma nħossunix ikkonsidrati, tista' tkun forsi il-sens taħtija fuq xi ħaġa, tista' tkun forsi r-rabja għax jien ma nistax nixtieq nagħmel xi ħaġa u ma nistax nagħmel allura nibda nibki. Hemm diversi raġunijiet. Allura din il-mistoqsija ta' dawn iż-żgħażagħ, ta' dawn l-anġli lil Marija, prattikament iġġiela tirrifletti taħseb fuq anfisha. Għalfejn qiegħda nibki, għalfejn qiegħda tibki. Fi kliem ieħor. Inti x'tixtieq tassew. Din hija l-mistoqsija li għamlu dawn l-anġli lil Marija u l-mistoqsija li dawn l-anġli qegħdin jagħmlu lilna. Ma ninsewx li l-Vanġelu mhux miktub prinċipalment biex jirrakkonta x'ġara, dik ukoll, imma prinċipalment hu miktub biex jirrakkonta il-pożizzjoni tiegħi fil-Vanġelu, fejn jien qiegħed, biex jirrakkonta li ħajti, biex jitkellem fuqi, biex jiddeskrivi lili il-Vanġelu għalhekk qiegħed. U allura l-mistoqsija tiegħi meta nisma' lill-anġli jkellu lil Marija tkun x'nixtieq jien, li min huma x-xewqat tiegħi. Forsi għandi xewqat fuq in-nifsi bħalissa, forsi għandi xewqat fuq il-familja tiegħi, forsi xewqat fuq it-tfal, forsi għandi xewqat fuq xi ħadd ieħor, forsi għandi xewqat fuq xi proġetti, fuq xi pjanijiet. Li min huma x-xewqat tiegħi, li ma hi x-xewqa tiegħi. U x-xewqa ta' Marija kienet li terġa' tieħu lil sida, li terġa' taqbad lil sida, takkwista lil sida. Għalhekk Ġesu imbagħad meta jiltaqa' ma' ħajdilha ħallini, iżżommnix, traduzzjoni qiegħda la tmissnix, iżżommnix, ħallini. Għax Marija telqet propju blidija li ssibu iżommu. Immaġinaw li qed issibu iżommu mejjed, taħseb wara ħaj. Kemm kien importanti għalija li żommu magħha ħaj, meta mbagħad issorprendija għax flok mejjed iktar tard issibu ħaj. Mela Marja ma tibqax tħares lejn il-qabar, imma ddur jgħidilna l-Vanġelu daret lura u rat lil Ġesu wieqaf. Imma ma ntebħitx li kien Ġesu. Ma ntebħitx li kien Ġesu. U Ġesu qalilha mara għalfejn qiegħda tibki lil min qiegħda tfittex hi ħasbet li kien il-ġardinar. U qaltlu Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħdu u jiena nġibu lura. Hekk il-mistoqsija tagħna tkun jew possibbli din kienet qed tfittxu u ridet issibu mqarmejjed, imbagħad ratu ħajju ma rfitux, din tista' tkun il-mistoqsija tagħna. Però nistaqsu hekk jekk moħħna jeħel biss
mal-Vanġelu kif inhu miktub, bħalli kieku qed jirrakkonta biss storja ġrajja. Bħalli kieku l-Vanġelu huwa storja bid-dettalji qed jgħidilna x'ġara dakinhar li Marija tiltaqa' ma' Ġesu. Le, l-Vanġelu mhux hekk. Il-Vanġelu qiegħed jirrakkonta kif jien u int nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu. U allura, jekk aħna nirriflettu ftit fuq dan il-paragrafu, nindunaw li hawnhekk San Ġwan u jiktbu kellu f'moħħu silta oħra importanti mill-Antik Testament, mill-ktieb tal-Ħanja tal-Anijiet. Interessanti għaliex din il-ġrajja sseħħ fi ġnien, palma sseħħ parti kbira mill-ġrajja tal-Ħanja tal-Anijiet fi ġnien. Il-ktieb tal-Ħanja tal-Anijiet hu dialogu bejn arus li huwa mimli bl-imħabba għandu mħabba kbira u dal-arus huwa Alla. Li jiġri wara l-arusa, li min-naħa l-oħra tiġri wara l-arus. U din l-arusa hija l-poplu ta' Iżrael, hija Sion, hija aħna. Dakinhar kien il-poplu ludi llum hija aħna. Huwa dialogu ta' mħabba, tfittejx reċiproku bejn l-arus illi kultant jippreżenta ruħu bħala il-ġardinar, bħala sejt il-ġnien, u l-arusa li spiss tippreżenta ruħha bħala il-ġnien innifsu. L-arus li huwa l-ġardinar u l-arusa li hija l-ġnien innifsu. U dan il-kuntest ta' ġnien hu importanti ħafna f'din l-istorja tal-qawmin mill-imwiet għaliex għax fil-ġnien m'hemmx lok għall-mewt. Fil-ġnien iż-żerrija li taqgħu tmut ma tibqax weħida jgħidin. Għalilna Ġesu stess f'kapitlu 12 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Imma mhux biss tieħu l-ħajja, imma tagħti l-ħajja lil żriera oħra. Jekk il-ħabba tal-qamħa ma taqax fl-artu tmut, jgħidilna l-Vanġelu, tibqa' weħda, ma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. U dan hu li jiġri fil-ġnien. U allura meta San Ġwan jippreżentalna lil Marija li qed tfittex b'ħerqa kbira lil maħbub tagħha u lil dan il-ġardinar li min-naħa tiegħu wkoll qed ifittex b'ħerqa kbira, b'xewqa kbira, b'ħeġġa kbira lill-arusa tiegħu, San Ġwan għandu f'moħħu id-dialogu sabiħ li nsibu fil-ktieb tal-Ħanja tal-Anijiet. Naqra silta żgħira mill-ktieb tal-Ħanja tal-Anijiet minn kapitlu 3 vers 1. L-arusa qed titkellem l-arusa għall-arus. Matul il-lejl fuq sotti jien fittixt lil dak li qalbi tħobb, fittixtu ma sibtux. Ħanqum għalhekk u mmur indur mal-belt fit-triqat u l-pjazzezz noqgħod infittex il-maħbub ta' qalbi. Fittixtu u ma sibtux. Imbagħad ikompli l-arus issa. Jien fil-ġnien tiegħi il-ġardinar. Oħti arusa tiegħi niġbor il-mirra u l-balzmu ukoll. Nikol ix-xeda tiegħi u koll lasel u jkompli. Ġnien magħluq tajjeb jent, oħti arusa tiegħi. Ġnien magħluq tajjeb jent, għajn is-siġillata. Għandna dan id-dialogu sabiħ bejn il-ġardinar, bejn li huwa l-arus li huwa Alla u l-ġnien li huwa l-arusa. U allura dan il-Vanġelu qiegħed jurina dan id-dialogu bejn il-ġardinar u l-ġnien qiegħed ipoġġih fil-fom ta' Ġesu kif ukoll fil-fom ta' din il-mara Marija. Tgħiduli allura l-ġrajja ma ġratx, iva ġrat, imma għall-Evanġelista mhux biżżejjed li jurina x'ġara. Għall-Evanġelista importanti illi jien u int ukoll nindunaw illi aħna nistgħu nkunu Marija. U kif nistgħu nkunu Marija? Kif nistgħu nkunu Marija? Kif nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu? Kif nistgħu niltaqgħu ma' Ġesu? Mela l-ewwel qabel kollox Marija daħlet fiha nfisha u staqsiet wara l-mistoqsija li għamlula l-anġli għalfejn qiegħda tibki. Jien xirrejt il-min nixtieq. Int xi trejt lil min tixtieq. X'tixtieq, xi trejt. Ħafna drabi dak li tixtiequ biex tkun sew, biex tkun kuntent. Interessanti għax Ġesu lil Marija ma jidhirix biss għalfejn qiegħda tibki bħalma jgħidu l-anġli, imma ikompli. Int qed tibki għax qed tfittex lil xi ħadd, lil min qiegħda tfittex. Ġesu jedukala l-mistoqsija lil Marija. Ġesu jrid jeduka l-mistoqsija tiegħi u tiegħek. Għalfejn qed tibki? Lil min qed tfittex? Ħafna drabi aħna
minn għalina li jekk nakwista iktar ġid, jekk nakwista iktar sikurezza, jekk il-pjan jew il-proġett li għandi jirnexxi, ħafna drabi nimmaġina li se nkun sew. Nimmaġina li s-suċċess fix-xewqa li għandi, fil-proġett li għandi, fil-pjan li għandi għalija jew għal dawk li nħobb, allura mbagħad se nkun kuntent, se nkun sew. Ġesu llejla qed jgħidilna xi ħaġa oħra. Hekk li rridu nagħtu każa irridu nagħtuha weight, irridu nagħtuha pace. Mhux il-pjanijiet, il-proġetti, il-ħsibijiet, il-flows, il-ġid, mhux dawk se jagħmluk kuntent, imma il-persuna tiegħi se tagħmlek kuntent. Lil min qiegħda tfittex, lil min qiegħed tfittex. Qed jgħidilna Ġesu fi kliem ieħor, tfittex xi ħaġa, imma fittex persuna biex tagħmlek kuntent jew kuntenta. Tfittex xi ħaġa, għadek ma tallimx mill-esperjenza li meta fittix xi ħaġa u ksibta xorta waħda wara ftit ma kontx kuntent, għadek ma tallimx. Allura mela mhux ix-xi ħaġa se tagħmlek kuntent jew kuntenta, imma l-persuna. Imma l-persuna. U jkompli Ġesu iktar il-qudiem lil Marija jgħidilha isejħilha b'isima jgħidilha Marjam. Daret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Hekk fil-qosor nixtieq hekk nispjegaw ftit dejn għax inħoss li hija l-qofol iċ-ċentru ta' dan il-Vanġelu. Hekk imbagħad nikkonkludu. Interessanti għax Marija taraf lil Ġesu meta dan isejħilha b'isima. U jien u jent, hekk nixtieq li nifhmuha dejn, nistgħu narfu lil Ġesu bħal Marija meta nisimgħuh isejħilna b'isimna. Tgħidu li x'inti tgħid kif? Ħa nipprova nispjega b'mod sempliċi. Imbagħad kull wieħed irid jagħmel l-esperjenza tiegħu għalih. Meta jien naqra l-Iskrittura, meta jien nisma' xi kelma, meta jien immur forsi nagħmel esperjenza tal-laqgħa ta' talb, jew forsi nkun f'ċelebrazzjoni tal-liturġija fl-Ewkaristija, u ngħid il-laħwa ngħid din kienet għalija. Il-laħwa dik il-kelma li smajt, li qrajt, dik ratni. Dik flitni minn ġewwa. Hemmhekk il-mulej ikun qiegħed isejjaħlek b'ismek. Hemmhekk il-mulej ikun qiegħed jurik li hu ħaj. Hemmhekk ikun qiegħed jgħidlek Ton, Marie, Joe, Mario, ikun qed jgħidlek b'ismek, isejjaħlek b'ismek. Kull darba li jint meta tieħu sehem, meta tagħmel esperjenza ta' xi tip ta' laqgħa miegħu u tħoss illi kelmek personalment u tgħid il-laħwa kif qaxxarni llum il-Vanġelu. Il-laħwa l-kelma Alla llum kemm kienet preċiża kollha kemm hija għalija. Dak il-ħin il-mulej qiegħed ikelmek u qiegħed jurik żewġ affarijiet l-ewwel qabel kollox li hu ħaj illum. Il-mulej huwa ħaj illum. Ien tista' tagħmel esperjenza ta' laqgħa miegħu ħaj illum bil-mod tiegħek. Il-mod tiegħek hu differenti minn tiegħi. Il-mod ta' Marjam ta' Magdala hu differenti minn tagħna. U t-tieni tifsira importanti hija li l-mulej qiegħed ifittxek. Il-mulej jinteressa ruħu fik. Il-mulej u l-ġardinar li jħobb imħabba tal-ġenn il-ġnien tiegħu li ma jistax jinfred mill-ġnien tiegħu li huwa int. Din hija prattikament it-talima, din hija il-kerigma, il-aħbar it-tajba ta' dan il-Vanġelu sabiħ. Li l-mulej lilek ukoll, lili wkoll jgħid b'ismi. U ninduna li hu ħaj meta jgħid b'ismi. Noqgħdu ftit attenti għax ħafna drabi aħna nieqfu fuq il-problema teorika, storika, imma Ġesu qam mill-mewt jew ma qamx. Mhux dik il-problema. Il-problema ta' veru hi imma jien iltqajt miegħu ħaj jew le. Iltqajt miegħu ħaj jew le. Imma biex niltaqa' miegħu ħaj u biex nispiċċa bija, irid ikolli żewġ affarijiet importanti. Importanti ħafna. Irid ikolli x-xewqa ta' Marija, irid nkun kapaċi nixtieq. Sfortunatament qed ngħixu fi żmien ta' kriżi fejn jidħlu x-xewqat.
m'għadniex kapaċi nixtiequ. Għaliex m'għadniex kapaċi nixtiequ? Għax iż-żmien l-ispazju bejn dak li nixtieq u l-akkwist ta' dak li nixtieq sparixxa, m'għadux jeżisti. Jekk jien irrid xi ħaġa, inċempel telefon jew nidħol fuq internet, wara ftit għandi. Allura x-xewqa spiċċat ristretta. X'kienet. U aħna nafu, l-kol kemm aħna nafu, kemm hi importanti x-xewqa, kemm hu importanti għal bniedem iż-żmien li fih jixtieq. U xek, tant li Shakespeare li ma kienx bniedem ignorant, kien jgħid li il-ħaġa tieħu gost bija aktar intu tixtieqha milli meta takkwistha. Sfortunatament aħna m'għadniex nafu nixtiequ. U jekk inti ma tixtieqx, inti ma tistax takkwista. U għaliex m'għadniex kapaċi nixtiequ, hawn niġu għat-tieni punt, għat-tieni kwalità ta' Marija li għadet barra tistenna ħdejn il-qabar. Il-kapaċità li nistennew. Il-kapaċità li nixtiequ, il-kapaċità li nistennew imorru flimkien. Ekku forsi dan hu il-presuppost, din hija l-bażi tal-laqgħa tagħna mal-persuna ma' Ġesu, li nkunu kapaċi nixtiequ u nkunu kapaċi nistennew. Ma nistgħux ngħidu jiena ma ltqajtx ma' Ġesu. Le, ifisser li m'għandix paċenzja nistenna. M'għandix kapaċità li nistenna. Għax tista' tgħidli jien nixtieq niltaqa' miegħu imma għadni ma ltqajtx miegħu u nieqaf naqta' qalbi. Le, irrid nibqa' nistenna bħal dejn l-għarusa tal-għanja tal-għanijiet. Li kif jgħidilna dan l-ktieb sabiħ fl-Antik Testament, din l-għarusa ġriet l-għolijiet, muntanji, bliet, xmajjar biex tfittex il-dan l-għarus tagħha. U Marjam ta' Magdala hija propju simbolu, hija sinjal tal-persuna li tassew tixtieq. Ma ninsewx illi ix-xewqa hi kwalità fil-bniedem li toħorġu minnu nnifsu biex jiltaqa' ma' ħaddieħor. Ħafna drabi aħna din il-kwalità li niltaqgħu ma' ħaddieħor qegħdin nitilfuha. Qegħdin fi żmien fejn ħafna jien forsi l-ewwel wieħed qegħdin inħadmu ħafna s-social media. Imma s-social media għal xiex qiegħda sservina biex niltaqa' ma' persuna oħra jew biex niltaqa' miegħi nnifsi u nikkonsidra lili nnifsi fir-rikkezza għax hemm ħafna persuni li jien minn għalija hekk fl-illużjoni ta' moħħi imdawrin miegħi u ċ-ċentru nibqa' jien il-persuna tiegħi. Is-social media qed isservini biex nikkomunika, biex nixtieq lill-ieħor, biex inmitt il-pass noħroġ minn innifsi u nasal għand l-ieħor jew għand l-oħra jew biex inġib l-oħrajn kollha lejja. Interessanti, Interessanti id-diskors tax-xewqat, għax jekk il-bniedem tonqsu x-xewqa, tonqsu parti sostanzjali mir-relazzjonijiet, tonqsu parti essenzjali mill-umanità tiegħu u tonqsu parti essenzjali minn dik li ngħidula l-aspett trascendentali, ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla, ir-relazzjoni tal-bniedem mad-divin. Ejjew nitolbu lil Mulej biex bl-interċessjoni ta' Marjam ta' Magdala ma niddejqux nibku. Tibki ġifieri tixtieq, tibki ġifieri tinduna li għandek il-limiti, tibki ġifieri il-persuna tiegħek hija rivolta lejn persuna oħra. Għajnejk imdawrejn lejn xi ħadd ieħor, hekk ifisser tibki. Tibki jfisser issejjaħ lil ħadd ieħor. Dik l-ewwel talba li rridu nagħmlu lilha, t-tieni talba, jew nitolbu lil Mulej biex jgħinna nedukaw ix-xewqat tagħna. L-ewwel qabel kollox inħalluhom jgħixu fina għalhekk il-bikja. Imbagħad nedukawhom ix-xewqat tagħna u kif nedukawhom? Aħna minn għalina ngħixu bl-illużjoni, bil-fantasija illi l-oġġetti jimlew lil qalbna. Jekk nixtieq xi ħaġa u nakkwistha jinsen imla qalbi. Imma Ġesu qed jgħidilna ċar kif qal lil Marija lil min qiegħed tfittex. Lil min qiegħda tfittex hija l-persuna tiegħu. Il-persuna tiegħu li tista' timlilna tassew lil qalbna. Il-laqa
tagħna miegħu irxu xtat, dik timlilna lil qalbna. U t-tielet punt, il-kapaċità li nistennew, il-paċenzja li nistennew, il-paċenzja li nixtiequ il-persuna tiegħu u nistennewha. Mulej hekk nitolbuk biex dawn ix-xewqat profondi tagħna li kultant ngħixuhom anki bħala frustrazzjoni, bħala dbatija. Għatina li jkunu il-ftuħ tagħna, l-apertura tagħna biex nilqgħu il-misteru tiegħek irxu xtat, il-misteru tiegħek ħaj f'ħajjitna.